Kollox jindika li l-fażola infettata bil-mikrobu tal-E. coli oriġinat mir-raħal ta' Stidor fil-Ġermanja. Is-sidin tar-razzett qalu li nsabu xxukjati b'din l-aħbar għax f'Jannar u f'Mejju għamlu żewġ testijiet għall-preżenza tal-E. coli li rriżultaw fin-negattiv. Il-bean sprouts jitkabru f'tankijiet tal-injan f'temperaturi li huma ideali biex jikber mikrobu bħal E. coli. Il-President tal-Bidja Organika Maltija Mario Salerno spjega ma' One News kif il-bidja organika tagħmilha aktar faċli biex ikun identifikat l-oriġini tal-mikrobu. Waħda mill-vantaġġi li għandha l-bidja organika hija li inti għandek dak li ngħidu aħna traċċabilità, illi tkun taf eżattament inti dak il-prodott fejn ġi imkabbar. L-E. coli s'issa qatlet aktar minn 20 persuna fil-waqt li aktar minn 2000 huma morda. Iżda f'Malta, l-ebda bidwi ma jkabbar il-bean sprouts u bekk wieħed jista' jserraħ moħħu u jixtri ħaxix u frott frisk lokali. Palma jkabru fil-Ġermanja dan il-bean sprouts dik l-ebda bidwi produttur ma jkabru għaw Malta, ġifieri il-ħjarit ta' dam il-ħass. Naturalment huwa sejf u m'għandekx għalfejn tibża'. L-organizzazzjoni tal-Bidja Organika ser tagħmel korsijiet ta' tal-infuq tkabbir ta' ħxejjex u frott tal-bdiewa Maltin. L-għan huwa li jkunu evitati sitwazzjonijiet simili f'pajjiżna.